91 każin tal-banda f'Malta u Għawdex is-sena li għaddiet kellhom total ta' kważi 26,700 membru. F'sena żdiedu b'1200, kważi terz kienu nisa. Fl-2025 kien hemm ftit aktar minn 2000 bandist tal-post, żieda ta' 120 fuq is-sena ta' qabel. L-ammont ta' allievi, dawk li qed jitgħallmu strument, kien ta' 2040, 164 aktar f'sena. Qabżu l-1000 dawk f'kumitat. It-tagħlim tal-mużika huwa l-qalb ta' kull gażin b'aktar minn 400 tagħlim ikkwalifikat f'din il-ħidma. Is-sena l-oħra l-gażini tal-banda nefqu bejniethom 9,200,000 euro u kellhom dħul ta' 11.8 miljuni. Dan ir-ritratt tal-qagħda tal-gażini tal-banda joħroġ minn stħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li għalih wieġbu l-gażini kollha fih dan l-Għaqda Nazzjonali Gażini tal-Banda. Ir-reazzjoni tal-President tal-Għaqda, Dr. Noel Camilleri, kienet skjetta. Stampa importanti li turi li s-soċjetà tal-banda għandhom l-importanza tagħhom fil-komunitajiet tagħhom. Mhux biss mill-aspett ta' tagħlim imma wkoll mill-aspett ta' ċentru fejn dak li jkun jintaqa' u jista' jiddiskuti mingħajr ebda problemi. Ġifieri hemm dik il-libertà jiena li ngħid huma is-sisin ukoll ta' demokrazija. Stqar li ż-żieda fil-bandisti u r-rata akbar fl-allievi hija inkoraġġanti u attribwija għal sensiela ta' inizjattivi edukattivi li l-Għaqda ħadet mal-gażini. Bdejna kollaborazzjoni mal-Università u ħloqna diploma in Wind Band Studies, speċifikament għal dak li jkomplu jsaħħu il-kapaċità tagħhom dak l-aspett tal-mużika. Imma mhux biss. Aħna wkoll flimkien bejn l-Imkast u l-Direttorat tal-Kultura qed naħdmu fuq kurrikulum komuni. Komplajiet li torbot ma' dan għaddejja ħidma biex jingħata għarf informali lit-tagħlim tal-mużika fil-gażini. Pass li meta jikseb l-approvazzjoni jissarraf f'benefiċċju għall-istudenti fil-ħajja akademika u l-karriera tagħhom. Semma wkoll li l-maġġoranza tal-membri tal-Għaqda m'għadhomx jiddependu fuq għalliem jew tnejn, imma diversi għalliema għal strumenti speċifiċi b'riżultat li allievi qegħdin jingħataw tagħlim aktar preċiż u professjonali. Hekk sibna li qed jiġri f'waħda mill-Balett taż-Żurrieq. Fl-għodwa tal-Ħadd qabel il-marċ tradizzjonali tal-Festa tal-Karmlu tkellimna mas-Surmas Direttur Mauro Farrugia. Fejn għandna skola tal-mużika li għandha xejn inqas minn 7 għalliema kwalifikati. Aħna nagħtu importanza ħafna lejn il-kwalifikazzjonijiet ukoll li wieħed jitgħallem mhux biss għan namra u tradizzjoni, però anke wieħed fejn jkun jista' jikkwalifika u jkun jista' jkompli jistudja b'mod ta' livelli avvanzati. Għandna numru ta' bandisti wkoll li huma fil-banda Queen Victoria li huma wkoll kwalifikati u avvanzati fl-istrument tagħhom. Apparti it-98 bandist tal-post, is-Surmas Direttur qal li bħalissa għandhom il-fuq minn 60 alliev biex jissieħbu fil-banda.